Matul il-laqgħa l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista approva riżoluzzjoni li tajt li d-deputati tal-Gvern kollha għandhom jivvutaw kontra l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Ħeġġeġ ukoll li d-deputati kollha tal-Grupp Parlamentari tal-Gvern biex jivvutaw kontra il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Irrid ngħid illi sa issa id-deputat Franco De Bono li fl-aħħar tal-Eżekuttiv l-aħħar laqgħa li kellna nhar it-tnejn kien ikkonkluda li sa jevalwa l-possibilità ta' emenda. Sissa il-deċiżjoni finali dwar dik il-possibilità donna għadha ma tieħdiġ. L-Eżekuttiv Nazzjonalista l-ħamis filgħaxija qabel jerġa' jiltaqa' 4 xhur oħra biex jerġa' jitkellem fuq it-trasport pubbliku. Dan fl-istess ħin li l-mozzjoni maqbula minn dawk preżenti qed tħeġġeġ lill-Ministru Ostingat biex jibqa' għaddej b'xogħlu. Qosor din ir-riżoluzzjoni tikkonferma il-riforma għalkemm reġistrat progress u trasformazzjoni ta' sistema ta' trasport pubbliku, però għad fadlila biex tilħaq l-aspettattivi illi aħna nippretendu minn din ir-riforma. Lorenz Gonzi qal li sa issa għadha ma ġiet ippreżentata l-ebda emenda fuq il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li qed titlob għar-riżenja tal-Ministru Ostingat. Sissa il-deċiżjoni finali dwar dik il-possibilità donna għadha ma tieħdiġ. Ir-riżoluzzjoni ma teliminax il-possibilità li f'xi ħin waqt is-seduta għada jista' jkun hemm emenda li jkollna l-qbil fuqha u jiena nittama li jkun hekk għax naħseb hija l-aħjar soluzzjoni. Lorenz Gonzi ġustifika li Franco De Bono jkollu biss 5 minuti allokati biex jagħmel l-intervent tiegħu fis-seduta tal-ġimgħa. Effettivament il-backbench kollu ġie allokat 5 minuti. Anki l-Viċi Prim Ministru ġie allokat 5 minuti. Huma jiena bħala Prim Ministru naħseb għandu ikolli xi ftit ta' privileġġ żgħir ħdej il-diffikultajiet l-oħrajn li jkolli ftit iktar ħin biex nintervjeni naħseb ħadd mhux sajlumni li għandi dak il-ħin. U naturalment il-Ministru li huwa direttament involut illi għandu ħin ukoll biex jintervjeni u jwieġeb għall-interventi u għall-punti kollha li jkunu qed isiru anki biex hu stess jgħid fejn jonqosna li naħdmu fejn iridu ninvestu iktar riżorsi u iktar enerġija u fejn iridu naslu għaliha. Allura anki dal-kumment dwar ħin issa naturalment fil-Parlament min hu mitħla tal-Parlament jaf li hemm ċertu flessibilità fil-Parlament li dejjem nużawha maż-żewġ naħat inkunu prattiċi biex finalment aħna mhux Parlament jagħtem biex nitkellmu u nikkonsidraw. Però għandna terminu ta' ħin miftijem mal-Oppożizzjoni, is-seduta għandha ċertu ħin limitat u rrid ngħid anki l-kelliema tal-Oppożizzjoni għandhom il-ħin limitat tagħhom, għandhom ħin stabbilit. Aħna għandna wkoll. Grazzi ħafna. Intant tal-laqgħa tal-Eżekuttiv li damet għaddejja ftit anqas minn siegħa, id-deputat nazzjonalista Franco De Bono ma attendix. Assenti wkoll għall-laqgħa kienu d-deputati Jasmine Mulliet u Jeffrey Pulicino Orlando. Sa dan it-tant f'kummenti wara l-laqgħa tal-ħamis filgħaxija, Franco De Bono baqa' jinsisti mal-pożizzjoni tiegħu dik li astjeni fil-vot tal-ġimgħa. Dan għaliex skont hu ma jridx li jkun kompliċi li jagħmel farsa mid-demokrazija.